Tliet domandi f'waħda sor. Għaliex irid tissir soru? X'waslek li tmur fil-missjoni u għaliex il-Pakistan? Jiena jisimni Sister Francis Farrugia, soru Dominikana ta' Malta. Xħadni il-Pakistan, il-Pakistan 35 sena. U xħadni jemmi hija storja mhix twila, imma minn dejjem konti nixtieq minn mindu konti novizza konti nixtieq li immur il-Pakistan għaliex meta kont għaddi l-iskola Marija Reġina kienet ġiet sister minn hemmhekk u ġew ikellmuna. U dawk bil-qalet kienet ħeġġitna ħafna għalkemm ommi u missieri ma ridunix, però wasal iż-żmien li mbagħad jiena dħalt fin-novizzjat. Wara n-novizzjat meta rġajt istaqarrejt li nixtieq immur qalu li għandna bżonnok Malta. U għad kwieta, ma mbagħad ġie żmien meta nħassil bżonn ukoll. U jiena rġajt applikajt mas-superjuri tiegħi biex immur, dak ma taċċettawni. U ili hemmhekk ġifieri kuntenta ħafna. Is-soċjetà li naħdmu magħhom huma mal-iktar fqar. Fil-pajjiż fejn qegħdin intom hemm ħafna Musulmani. Kif tmorru magħhom? Mill-lat li naħdmu mal-Musulmani, nippruvaw nżommu kuntatt sħiħ magħhom ta' mħabba kbira biex lilhom ukoll nurhom li aħna nebnu wkoll falla wieħed bħalhom. It-tieni net nippruvaw nġibu l-armonija. Bħalissa l-Pakistan u minn dejjem kemm ili hemm ħafna taqsim, divisions. Hemm ħafna setet li jaqalaw ħafna nkwiet. Allura aħna bil-ħidma tagħna mal-nies ukoll nippruvaw nurhom li aħna l-insara m'għandna xejn kontrihom. Rader li aħna nħobbuhom bħal proxmu tagħna, nħobbuhom aħna Christians, aħna naħfru. Anke meta kellna l-inkwiet fi żmien meta kien hemm dak il-ktieb ix-xetani jajat u ġew daħlu għalina u kisrunna kull hemm, meta baddina lil min kien il-kap tal-mob li ġiet, meta għalunna issa xitriduna nagħmlu l-awtoritajiet, ednilhom aħna naħfru. Meta ħfirnielu dal il-ġuvni, tant kien kommos li insteħet fl-art ibusinna saqajna, il-għaliex huma bejniethom ma jaħfrux tant. Għajna l-għajn u sinna l-sinna. Ġifiri dan l-att tal-maħfra għamel ħafna effett fuqhom li aħna l-insara hekk nimxu bil-maħfra u bil-maħabba. X'inhuma l-kundizzjonijiet soċjali tal-postijiet fejn taħdmu u tan-nies li taħdmu magħhom? Il-postijiet li naħdmu fihom aħna huma varjati. Għandna żewġ postijiet li huma slum areas. Għaliex morna hemmhekk għax dawn in-nies rajnihom li abbandonati u m'għandhom l-għajnuna ta' ħadd. L-iktar li nafsu fix-xogħol tagħna hemmhekk hija l-edukazzjoni, speċjalment l-edukazzjoni tal-bniet. Għaliex billi inħeġġu lill-parents u lill-bniet stess biex jiġu l-iskola, evitajna ħafna child marriages. Għaliex lill-bniet inħeġġuhom u ngħidulhom biex lilħuthom il-bniet iż-żgħar meta jmorru d-dar iħeġġuhom biex jiġu l-iskola u bekk evitajna ħafna nkwiet. Niftakar darba minnhom, kappillan minnhom qalli jekk għandkom ħila twaqfu li il-parents ma jżewġux lill-bniet ta' 10 snin u ta' 9 snin, għalli tkunu għamiltu xi ħaġa kbira. Allura meta kellimt lill-komunità, lis-sisters li konna sampoġġu f'dan il-post, ftemna li din sa tkun waħda mit-targets li rridu nilħu. Fil-fatt sa issa għadu qatt ma kien hemm li xi tifla żgħira żewġet. Għaliex ġbarna l-bniet kollha konna niġbruhom qabel ma ftaħna l-iskola, konna mmorru nkellmu l-parents ħafna drabi mhix darba, konna nagħmluhom laqat u hemmhekk meta tiġbor in-nies ma tibagħthomx b'xejn, ittihom it-tet, ittihom li jkollok. Allura dawn l-affarijiet ukoll jinkoraġġuhom. U barra minn hekk konna niġbru lill-bniet biex li l-bniet stess
ħadu l-inizjattiva biex jgħidu lil-ommhom u lil-missierhom li jridu jmorru l-iskola. Għaliex il-missirijiet speċjalment jgħidulhom inti m'għandek bżonn titgħallem għax issa tiżżewweġ tmur f'dar ir-raġel u m'għandekx għalfejn. Mentri aħna dawwarnielhom kif jaħsbuha. All right? Bdennilhom their way of thinking in a way. Barra minn hekk ukoll nagħmlu xogħol ukoll fil-Knisja jiena nagħllem is-seminarju u nieħu ħsieb ukoll norganizza l-Intercongregation Formation Program għal Junior Sisters qabel il-professjoni perpetwa, ġifieri dan huwa programm ta' sena u sena wara sena rrid nagħmel li nagħmlu għal xi 12-il sena issa dal-programm ġifieri. Għanna sisters oħra involuti fil-iskrittura li jgħalmu l-iskrittura dawn aħna nippreparawhom sewwa pereżempju nibatuhom il-Filippin, nibatuhom Ireland, allura jiġu professionals sort of. Allura jgħinu ħafna fil-Knisja wkoll fit-tagħlim tal-iskrittura tal-katekiżmu. Barra minn hekk jiena personalment nagħmel ħafna xogħol soċjali man-nies. L-ewwel ħaġa li fejn immur nara għandhomx safe drinking water. Allura dawn il-proġetti jitolbu l-flus ukoll, Allura billi il-Maltin ta' qalbhom tajba jgħinuni bihom nagħmel dawn il-filtration plants. F'Asif Town għamilna 2 kbar u wara l-ħin tal-iskola il-gejt dejjem miftuħa u n-nisa u anke l-irġiel jiġu bil-borom u bil-landi u bil-biex li għandhom kens tal-plastik, whatever, jimlew il-filtered water u naqqasna ħafna mill-mart. Kien meta mort mid-2010 kon ġabdejt mort indur man-nies ħanara xi bżonnijiet għandhom. U kien hemm marda, it-tfal kienu jitwildu bl-ispina bifida, ġifieri l-ispajn kienet tkun maqsuma. U mill-ewwel jiena ners, allura mill-ewwel ġieni frasi li hemm problema tal-ilma ġo dak il-post. Allura ħadd samples tal-ilma minn postijiet differenti ta' dik l-area u mort l-isptar fejn għamilna l-analysis u xkoprejna li mdaħana mdawrin bl-industrial estate. Allura l-effluent water li joħroġ it poisons the water underground. U bekk ġifiri b'dawn il-filtration plants li għamilna salvajna l-ħajja tat-trabi. Barra minn hekk kien ikonna wkoll ħafna mortality rate tal-ommijiet, dik ukoll m'għadix teżisti, għaliex billi l-ilma imbidel, l-ilma li jixorbu issa nadif u safi, allura n-nisa aktar b'saħħithom, dik waħda. Għamilna ħaġa oħra li għallimnihom ma jaħsbux li dawn il-pakketti bitted biżġo fihom huma healthy food. Allura l-istudenti ngħidulhom li anke kif qalhom biċċa ċappati minn ta' filgħodu, iġibu dik igerbu xi ħaġa naqra ħaxix ġo fiha u fir-risess jiklu dik, mhux jixtru l-pakketti. Allura bekk ukoll nagħlmuhom ħafna wkoll kif iżommu b'saħħithom. Imma intom mat-tfal u man-nisa biss taħdmu sor? L-irġiel ukoll għandhom bżonn ngħiduna mhux in-nisa biss. Allura nagħmlu wkoll laqgħa l-irġiel. L-ewwel nitolbu ftit flimkien. Imma mbagħad pereżempju nkellmuhom fuq affarijiet neċessarji soċjali tal-familja wkoll. Il-ġieli konna daqsxejn ta' complaints minn nisa jew minn uliedhom li missieri pereżempju qiegħed imur ma' dik, jew missieri mhux qed itiha flus il-ommi, allura m'għandniex x'nieklu. Allura minn dawn l-esperjenzi stess li nirċievu nagħmlu it-tagħlim. Qed tifhem? U l-irġiel insomma magħna very friendly. U barra minn hekk nagħmlu l-home visiting li hija regolari u dik li n-nies tgħinhom ħafna li regolarment nżuru l-familji
Per eżempju, ngħidu daw l-4 toroq illum, 4 toroq għada, allura kull ġimgħa il-kulħadd se nilħqu aħna. Dak huwa xogħol importanti ħafna. Min barra minnkom is-sorijiet Maltin, għandkom vokazzjonijiet ta' tfajliet minn hemmhekk stess? Is-sorijiet Pakistani tagħna ħadu ħafna inizjattiva u ħadu ħafna interess fli huma stess ikunu s-sors li jgħinu li jisom stess. Din hija xi ħaġa li aħna l-Maltin inħeġġu fihom. Biex niċċajta jien ngħidilhom jien għada mejta. Allura issa intom tridu tieħdu ir-riegni f'idejkom u tmexxu. Fil-fatt huma qegħdin bħalissa imexxu kollox huma. X'tgħidilna dwar il-qasam edukattiv? Hemmhekk għandna 3 high schools f'żoni differenti. F'żona minnhom fejn attwalment il-komunità tagħna issettiljat l-ewwel darba fin-1962 wara li il-gvern ta' Silon kien keċċa lil foreigners kollha u s-sorijiet tagħna ma redux jiġu Malta. Kien hemm biex ibċaleo il-Pakistan imma Sri Lanka, Silon, kien hemm wieħed Dominikan Malti ma' dik il-provinċja. U kitiblu u għallu li għaw dawn is-sorijiet Maltin imkeċċijin mis Sri Lanka imma ma jridux imorru lura Malta. Allura dak għallu għejdilhom jiġu għaw għax għandna bżonn. Bekk aħna tħanna ġol Pakistan ġifiri minn 1962. U f'din l-erja li hija setet tal-terroristi ġifiri. L-ambjent huwa dejjem threatening, dejjem. Imma b'dan kollu hemm qegħdin, ma naqtawx qalbna u nkunu anzi sors ta' kuraġġ. Il-komunità nisranija tagħna dejjem medda hemmhekk, imma meta malli nisma' xi ħaġa immur niġri għand id-DC u nirrapporta għax ġieli dawn l-affarijiet ma jaslux għand l-awtoritajiet immedjatament. Imma l-insara tagħna jiġu jgħidulna ekku hekk ma qed jiġri jew ekku hekk ma qed jgħidu fuq il-loudspeakers il-Molvis, allura nieħdu passi immedjati biex nipproteġu l-komunità tagħna. Speċjalment in-nisa jkunu d-dar bit-tfal żgħar. Allura dawk iktar vulnerabbli għall-attakki, allura naħsbu għal din il-ħaġa wkoll. Importanti li aħna nkunu man-nies. Aħna ma ninqatawx minn man-nies. Fil-għaxijiet ukoll li konna x'nagħmlu, ma ninagħlqux ġewwa ma nagħmlu xejn, inkunu man-nies x'imkien qegħdin nagħmlu xi ħaġa definitely. Ġifieri il-ħajja tagħna mhix xi ħajja li norqdu jew inħallu l-affarijiet għaddejjin rader aħna nieħdu l-inizjattiva fil-pront. Għaliex jiena nemmen a stitch in time saves 9. Allura dak il-ħin stess nippruvaw insolvu dawn id-diffikultajiet għan-nies. Mhux għall-insara biss taħna il-kulħadd ngħinu. M'għandniex wiċċ, m'għandniex kulur, m'għandniex reliġjon, kulħadd huwa ħudna. Allura b'din l-attitudni nixbdu n-nies lejna wkoll. U nixbdu n-nies lejna Alla wkoll għaliex jaraw kemm Alla jħobbhom. Għal-volja fit-taħwit u fit-gerfix u fil-inkwiet li jkollhom, ħaġa waħda li insabruhom bija hija li Alla jħobbhom. Il-fatt li inti ġejt għandna ġa Alla qed jgħinek, issa naraw x'nistgħu nagħmlu. Ġieli ġew xi lajċi minn Malta jew minn Għawdex biex jaħdmu magħkom? F'parroċċa minnhom f'Asiftaw naħdmu mal-Patrijiet ta' San Pawl il-Maltin. U kull sena iġibu xi gruppi ta' lajċi minn Malta biex jagħmlu servizz. Ix-xahar li għadda ġabu grupp ta' 8, 5 minnhom kienu tobba. Wieħed kien pharmacist, l-oħra psychologist u l-ieħor kien science teacher, allura t-tobba għamilna l-medical camps. U n-nies ħarġu kollha biħġarhom għax dawn kollha fqar sl-Amerija. U tant laqas konna nieqfu sad-9 l-10 ta' bil-lejl għadna bin-nies ġejjin. U dawn it-tobba ġieli kienu kun hemm ġranet li veru kienu jkunu għajenin, kont nitħassarhom, imma perseveranti immens.
Barra minn hekk ġbarna l-students tal-class 8, 9 u 10. U għas-science għadu pjaċir immens. Mux għax il-science teacher li għanna ma ta'allimx, imma għadu pjaċir għaliex semmaw l-istess affarijiet, imma b'mod ieħor. Number 1. In-nies tant ħadu pjaċir bihom li ma xtaqhomx imorru, imma wasal l-iżbil li kellhom jiġu lura Malta. 3 snin ilu, per eżempju, ġew żewġ midwives. U tant għajmin għamlu ħidma kbira għal nisa li għadhom sal-lum jisemmu, ġifri jekkaw xqlub tajba Malti li jixtiequ jagħmlu esperjenza, javviċinaw lil Father Bernard Manġon u jirranġa magħhom kif jistgħu jieħdu il-holidays mix-xogħol u affarijiet oħra legali li jkollhom bżonn jagħmlu minn Malta. Għandkom xi xogħol ġdid maħsub għal-ġejjieni? Jiena nirringrazzja ħafna wkoll il-benefatturi Maltin li jgħinuna finanzjarjament bħalissa għandna 6 proġetti f'moħħna x'nagħmlu. Ħanamlu upgrading ta' primary school li għandna fraħal minnhom u għandna bżonn science lab, biology lab, computer lab, irrid nagħmel il-home economics room u library, rrid nagħmel il-library, għax without a library ma tagħmel xejn. Ġifri dik f'post minnhom. Imbagħad ġo post ieħor għandna biċċa art u biex lin-nisa wara l-ofsinar, speċjalment nhar ta' Ħadd, ikollhom fejn joħorġu naqra, nixtiequ nagħmlu bħal Greek Theatre ħalli ikonna seating places dejjem permanenti. Għandna bżonn nibnu blokk ieħor ta' klassijiet, 12 klassi, għax għandna ħafna demand u m'għandniex post fejn inqedu dawn l-istudenti. U imbagħad fin-nofs ikun il-ground, allura din biċċar tisservi għal ħafna affarijiet biex nhar ta' Ħadd wara l-ofsenar nġibu n-nisa fil-ground, entertainment sort of, jitkellmu naqra ma' xulxin, jixorbu naqra te fl-imkien, jitkellmu indoor games u jilabu naqra maħda volja n-nisa ta' robi u pjaċir jilabu l-kriket, hemmhekk il-kriket huwa famuż ħafna. Mhux biex jagħmlu xi mukabla, mhux biex jagħmlu xi game ma' xi partit, imma biex jieħdu pjaċir. U nhar ta' Ħadd jistrieħu naqra mit-tfal ukoll. Għaliex ġa beħsiebna aħna li żewġ sorijiet ikunu ġo ground ieħor jilagħbu mat-tfal. U n-nisa jkunu weħidhom ipaċċu entertaining themselves together. Ġifri din xi ħaġa wkoll li għandna f'moħħna li rridu nagħmluha. Teħtieġ ħafna finanzi, imma bl-għajnuna Talla kollox isir. Jiena dejjem nafda fil-providenza Talla u meta ngħidlu xi ħaġa dejjem qdini. Tixtieq twassal xi messaġġ lill-poplu tagħna? Nirringrazzja ħafna lil kulħadd u nitolbu għal Maltina, ħana nitolbu ħafna għal Malta. Mhux għax jiena qalbi qiegħda hemm, imma demmi wkoll minn hawnhekk. Allura nitolbu ħafna għal Maltin biex dejjem iħobbu lill-Alla u dejjem nimxu fit-tradizzjonijiet ta' missirijietna. Ma nwarbux dak li tgħallimna fit-tfulitna għax dak prezzjuż. Grazzi ħafna.